Matul is-sena li ninsabu fiha hemm maħsub investiment ta' 37 miljun euro għal Port Ħieles, imsejjes fuq il-prinċipji ta' operat favur l-ambjent u teknoloġiji innovattivi. Fl-ewwel żjara tiegħu bħala Ministru responsabbli mill-Port Ħieles, Silvio Xkembri ħabbar investiment ta' 20 miljun euro li se jissarraf f'żewġ krejnijiet ġodda. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Freeport Terminals, Alex Montebello, spjega li x-xahar id-dieħel se jasal l-ewwel apparat ta' dawn il-krejnijiet biex jibdew joperaw sal-aħħar tas-sajf. Dawn il-krejn se jitpoġġew Terminal 1 u se jkunu tal-istess dimensjonijiet ta' 3 krejns kbar illi għandna diġà fuq Terminal 1. Għaldaqstant dan se jpoġġi l-Freeport f'pożizzjoni iktar kompetittiva illi jagħti servizz ta' iktar kwalità lill-klijenti tiegħu. Meta kompla jitkellem dwar l-investiment maħsub għal din is-sena, il-Ministru Silvio Xkembri qal li se titranġa l-ħsara fil-mullijiet b'investiment ta' 1,600,000 euro. Fl-istess waqt bispiża ta' kważi 13 miljun euro se jsir proġett biex il-vapuri jkunu jistgħu jaqbdu direttament mal-elettriku u jitfu il-magni xin jidħlu fil-port. 3 miljuni oħra se jintefqu fuq parkeġġ ta' 3 sulari. Fl-istess waqt se jissokta l-monitoraġġ ambjentali u se titħabbar skema ġdida simili għal dik ta' double glazing li minna benefikaw 270 familja fl-interess tal-Birżeb Buġin. Il-viżjoni tal-Gvern f'dan ir-rigward hija ċara. Irrid nara li dis-sena jkun l-ikbar sena li jsir investiment ġewwa din iż-żona. U meta tinsemmu investiment ma jfissirx investiment biss fl-operazzjoni tal-Freeport, iżda investiment biex jibbilanċja wkoll mbagħad fejtlu r-residenti. Dan kollu se jibni fuq il-kisbiet fl-aħħar snin, b'mod partikolari s-sena li għaddiet, li minkejja l-isfidi bla preċedent tal-pandemija, il-Port Ħieles ra attività ekonomika li laħqet il-160 miljun euro, ekwivalenti għal aktar minn 2% tal-prodott domestiku gross. Fl-istess sena għaddew mill-Port Ħieles aktar minn 2,400,000 container. David Magro, il-kap eżekuttiv tal-Malta Freeport Corporation, qal li f'sena ta' sfidi kbar baqgħu isiru l-investimenti fosthom 180,000 euro fuq sigurtà. Sallum il-Port Ħieles għandu l-fuq minn 100 konnessjoni ma' portijiet oħra madwar id-dinja, b'mod partikolari fl-Asja, u jimpjega aktar minn 1,500 ħaddiem.